Minkejja li l-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar ilu mill-inqas 3 snin iwiegħed soluzzjonijiet għad-Dipartiment tal-Emerġenza, il-problemi minflok naqsu kibru. Mistoqsi minn One News jekk hux lest jassumi r-responsabilità ta' dak kollu li qed jiġri f'dan id-dipartiment, il-Ministru Joe Cassar qal biss illi id-Dipartiment tal-Emerġenza huwa fi stat ta' pjaga. Il-problema tad-Dipartiment tal-Emerġenza hija pjaga. Fil-jiem li għaddew aktar minn 80% tal-infermiera li jaħdmu fid-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei fitra lil Ministru Cassar esprimew id-diżapprovazzjoni tagħhom għal mod ta' kif qed jitmexxa d-Dipartiment tal-Emerġenza fil-Mater Dei. Esprimew it-tħassib tagħhom għan nuqqas ta' spazju u sodot li hemm fl-emerġenza u s-sitwazzjoni ta' follar. Waqt li qal illi wara li rċieva din l-ittra kellu laqa kordjali mal-infermiera, skont il-Ministru Cassar mhux minnu li hemm nuqqas ta' sodot għax fil-fatt dawn żdiedu. Żidna f'xahar wieħed 40 sodda ġewwa Mater Dei. Joe Cassar attribwixxa ż-żieda fl-ammont ta' nies li daħlu fl-emerġenza għal kesħa li qed tagħmel. Anke llum pereżempju l-kesħa li qed tagħmel f'dar jumejn hija ovvja li ħanaraw iktar nies. Mistoqsi jekk hux lest jintrabat b'data jew biż-żmien ta' meta se jkunu solvuti l-problemi eżistenti fl-emerġenza, il-Ministru għas-Saħħa tefaq ir-responsabilità fuq l-unions. Biex nagħti data irid ikolli ftehim mal-MUMN u mal-MAM li prattiċi tax-xogħol f'dan l-isptar jinbidlu.